bnin. Għal xiex? Namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr, namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr. Ejja poġġi l-ħedejja di ħanibdew niklu. U għati ftit ċans do. Et niprofa nġoj l-qoffa tal-ikel taf kemm mitqila. Skużani di, ejja ħanejnek naqra. Għawek xaw. Kemm hawn ikel tajjeb u frisk. Ma nistax nistenna aktar ta' di. Għati ftit ċans do. Ejja, l-ewwel irridu nifirxu l-kutra biex npoġġu fuqha. U mbagħad nagħmlu l-affarijiet fuq il-platti. Mela, għandna banana, tuffih u kaxxa mimlija frawli. Il-frawli il-frott favorit tiegħi. Le, naħseb il-frott favorit tiegħi huwa tuffih. X'inhu il-frott favorit tagħkom? X'hemm aktar fil-qoffa di? Mela, ħanara. Għaw biċċiet tal-karotti, u ħjar, tadam u zebbuċ, u ross il-forn li sajritilna l-mama. Taqseg biss għandna. Do, minix lesta? Ara, għandna galletti, u biċċiet tal-ġobon, u żewġ bajdiet mollin. Waħda lik u waħda lija. U deżerta m'għandniex. Dini ċans! Skużani, di ma issa li qed nara l-ikel kollu iktar irrid niekol. Daqser niklu. Ara do, ara xsib. Żewġ biċċiet kejk ta' ċikkolata. Smajtu dak il-ħoss di? Iva, dak x'kien? Ma nafx ta'. Probabbli xi annimal żgħar li jrid l-ikel tagħna. Do, naħseb hawn xi ħadd. Mela ħadd ma għallimkom li l-ewwel nibdew bl-ikel imbagħad wara nieħdu id-deżerta? Int min int? Jien jisimni Freddy Iżrinċ, ngħix hemm barra fadira u dejjem niltaqa' ma' ħafna tfal hemm barra. Allura ġejt nagħllimkom xi ħaġa fuq l-ikel u kif għandna nikluh. X'hemmx titgħallem? Tara l-ikel u tiklu. Le do, biex il-ġisem tagħna jiffunzjona sew, hemm ċertu ikel li jridu niklu ħafna minnu u ikel ieħor ftit inqas. Il-frott u l-ħaxix huwa tajjeb u bnin. Hemm il-frawli, il-banana, il-kiwi tuffih, il-karotti, il-tadam, il-patata u l-brunġiel. Ħafna kuluri fi platta ikel frisk importanti jinvarjawh u nikluh ta' spiss. Iġifieri, Sur Freddy, li qed tgħid int huwa li l-frott il-ħaxix biss nistgħu niklu. Vera, għax jien vera nħobbu r-rost il-forn tal-mama. Le tfal, il-frott u ħaxix huma importantissimi, imma ma nistgħux niklu lilhom biss. Inkella minn fejn ħanġibu l-enerġija biex nilagħbu u niġru, jew in-nutrienti biex insiru b'saħħitna. Il-ħobs u l-aġin importanti li nikluhom biex ikollna l-enerġija ħalli nilagħbu ftit kuljum. Ftit tiġiġ u ftit laħam jgħinu l-muskoli biex jikbru biċċa ġobon darba fil kif ukoll xi ftit ġuġu. Ħafna kuluri fuq platta ikel frisk importanti jinvarraw u nikluh ta' spiss. Grazzi, Sur Freddy! Issa nafu x'għandna nagħmlu biex niklu tajjeb u nkunu b'saħħitna? Ikel ta' kull kulur u b'ħafna nutrienti biex invarjaw l-ikla ta' kuljum. Immorru niklu do. Mela,
Ija, sirfili. Trid biċċa hops di. Iva, grazzi. U forsi biċċa ta' dama? U bajda mollija wkoll.